ikbar u b'aktar attrazzjonijiet l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Misraħ il-Miliet, attività li għat-tieni sena qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista. 3 sulari tad-Dar Ċentrali se jkunu dedikati għal din l-attività bl-element reliġjuż tal-miliet li ma jonqosx. Iżda mhux biss, kif spjega aħjar ma' Net News il-koordinatur ta' din l-attività Robert Kutajjar. Se ikollna mhux biss 3 solari fid-Dar Ċentrali fejn se jkunu wkoll attrezzati b'numru ta' inizjattivi ġodda, però anka wkoll barra Dar Ċentrali fejn din is-sena se jkollna tinda armata. Ovvjament l-element reliġjuż ma jonqos, se jkollna wirja ikbar mis-sena l-oħra marbuta mal-presepi, però ħajkun hemm l-ikel tradizzjonali tal-miliet, ix-xorb tradizzjonali tal-miliet, dan apparti stenz oħra bħal huma l-ponzjetti, ornamenti tal-miliet. Misraħ il-Miliet se jkun organizzat mit-8 sa 13 ta' Diċembru, b'kull serata se jkollha attività differenti, waħda minnhom tkun dik li se ssir fil-11 ta' Diċembru, il-Gala Night. Sa nkunu qegħdin nagħtu l-possibilità għal 150 ruħ illi jaraw is-sala li soltu tintuża normalment għal attivitajiet politiċi, jew għal xi drammi jew għal xi kummedja, din id-darba se tkun qed tinbidel f'dining room fejn numru ta' chefs professjonali se jkunu qegħdin jippreparaw ikel partikolari biex fil-ġurnata li jkun allura l-ħamis 11 tax-xahar inkunu qegħdin nesperjenzaw xi ħaġa ġdida wkoll din is-sena waqt Misraħ il-Miliet. Għal dawn l-attivitajiet se jkun qed jattendi l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista li l-pubbliku se jkollu ċans jiltaqa' u jitkellem magħhom.